Il-Prim Ministru Joseph Muscat injora talba ta' Erbgħin Organizzazzjoni biex jilqagħhom fl-uffiċċju tiegħu u jsiru taħdidiet bilan li jinstab żblokk wara 18-il ġurnata ta' negozjati b'rabta ma' Sea-Watch 3 u s-CI. F'konferenza tal-aħbarijiet quddiem Kastilja li għaliha kienu preżenti bosta kmamar tal-aħbarijiet internazzjonali, Neil Falzon mill-Fondazzjoni Aditus qal li jinsabu xxukkjat kif 49 raġel, mara u tfal għadhom miżmuma fuq dajsa bejn ħajja u mewt ftit il-bogħod minn Malta għal kważi 3 ġimgħat. Aħna l-bieraħ tlabna uffiċjalment laqgħa mal-Prim Ministru biex niddiskutu l-kwestjoni, biex niddiskutu miegħu s-soluzzjonijiet li forsi wieħed jista' jsib. Sista ma rċevejna risposta għad-dimand tagħna, għalhekk iltqajna llum biex nerġgħu ngħidu li aħna qegħdin hawnhekk għaqdiet li jaħdmu fid-drittijiet tal-bniedem biex niltaqgħu miegħek biex inkellmuk. Ma tistax tinjarana. It-tama tagħhom hi li Joseph Muscat jagħtihom widen u jiltaqa' magħhom sabiex bid-dialogu jinstab żblokk għas-sitwazzjoni traġika u tal-mistħija. Il-ħajja umana hija aktar importanti mill-battibekki politiċi. Huma qalu li l-gvern qed jipprova jabdika mir-responsabbiltajiet tiegħu li jsalva l-ħajjiet akkosta kollox bl-iskuża li sitwazzjoni bħal din tista' tippreġudika sitwazzjonijiet simili futuri. Id-dmir li nsalvaw il-ħajja mhijiex biss legali imma wkoll dmir morali li qatt ma jista' jkun sottomess għal kondizzjonijiet politiċi b'disponibilità ta' offerti konkreti ta' rilokazzjoni jew il-biża' li jinħoloq preċedent. Għalhekk, l-Erbgħin Organizzazzjoni appellaw għal soluzzjonijiet konkreti ta' salvataġġ u rilokazzjoni li tkun tinvolvi l-pajjiżi kollha Ewropej għall-isfida Ewropea teħtieġ soluzzjoni Ewropea.